Malta hija l-aqwa fl-Ewropa u bil-fatti. Fatti li jikkonfermaw li l-pajjiżna fuq quddiem net bl-inqas rata ta' qatt u issa anke fit-tkabbir ekonomiku fl-ewwel 3 xhur tas-sena. Innota dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt intervent fuq One Radio il-ħadd filgħodu. Aħna l-aqwa fl-Ewropa dak li għandu x'jaqsam ma dak li għandu x'jaqsam il-qatt, jiġifieri l-inqas pajjiż fl-Ewropa li għandu rata ta' nies qiegħda u għandna fl-istess ħin l-inqas rata ta' nies qiegħda fl-istorja ta' pajjiżna u fl-istess ħin għandna wkoll issa l-konferma li għandna l-akbar tkabbir ekonomiku fl-Ewropa. Il-Prim Ministru nnota kif taħt dan il-Gvern naqsu n-nies mill-faqar u dawk fis-sezzjoni tal-middle class żdiedu b'14%. Madankollu dan għadu biss il-bidu kif il-ġlieda kontra l-faqar se tissokta permezz tal-ħolqien tax-xogħol u l-edukazzjoni. Joseph Muscat fil-fatt innota kif matul din il-ġimgħa komplew il-konsultazzjonijiet dwar il-Budget 2017 bit-tema tal-prosperità u l-ġustizzja soċjali. Imma rridu nkomplu nkaplu l-ġid fil-waqt inkomplu naraw kif jitqassam aktar fost il-kategoriji kollha tal-pajjiż. U allura dak li qegħdin nagħmlu issa huwa li naraw kif dan ikoll qed jisseħħ. Il-Prim Ministru nnota wkoll kif taħt dan il-Gvern naqsu b'10% żgħażagħ li ma jirċievu l-ebda taħriġ jew jinsabu bla xogħol. Konferma li l-garanzija żgħażagħ qed taħdem b'suċċess u b'mod li ma titfax pis fuq l-ekonomija tal-pajjiż. Il-garanzija taż-żgħażagħ li ħadd ieħor kien jgħidilha bħala garanzija tal-washing machines qiegħda taħdem. Fl-istess ħin dan mhux qed nagħmluha skaptu illi nirvinaw il-finanzi tal-pajjiż, jiġifieri il-mod ta' kif qegħdin naħdmu mhuwiex illi nintaxxaw lin-nies u nonfqu aktar biex indawru l-ekonomija, imma il-mod ta' kif tibna huwa li naqqasna l-kontijiet, naqqasna l-income tax. Il-Prim Ministru rrimarka wkoll il-ħidma ta' dan il-Gvern fis-settur tat-turiżmu li qed jgħin bil-bosta fit-tkabbir tal-ekonomija. Illi taħt dan il-Gvern bil-leġislatura se jkunu żdiedu l-ammont ta' turisti li ġew f'pajjiżna b'aktar milli żdiedu fit-8 snin taħt il-Gvern Nazzjonalista. Jiġifieri s'issa irnexxilna pratikament nirduppjaw l-ammont ta' turisti li kienu jiġu qabel. Il-Prim Ministru Joseph Muscat temm jgħid li fil-waqt li hawn min qed jixxennaq sabiex dan ir-rekord ekonomiku jixxaqqaq, dan il-Gvern se jkompli jaħdem biex tintlaħaq il-quċċata tas-suċċess.